Il-proġett taċ-Ċentru Nazzjonali tal-Konservazzjoni tal-Ilma fiż-żona tan-Nigret fir-Rabat rebaħ l-unur internazzjonali Greening the Islands. Dan l-unur jingħata lil proġetti li jkunu qed isiru fi gżejjer differenti u li jippromovu sostenibilità u innovazzjoni kif gżejjer bħal pajjiżna huma neqsin minn ċerti riżorsi naturali. Daniela Zoppardi, kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li qed tmexxi dan il-proġett, spjegalna aktar dwar dan. Biex ikollhom sigurtà tas-supply, sustainability, affordability ta' commodities bħall-ilma u l-enerġija jridu jagħmlu daqsxejn extra effort. Dan l-extra effort jiġi rikonoxxut minn organizations internazzjonali bħal Greening the Islands li per se hija an International Moving Conference u jirrikonoxxu dan l-effort. Dan il-proġett jispikka f'dak li għandu x'jaqsam ma' tagħlim fuq il-konservazzjoni tal-ilma, riżorsa skarsa f'pajjiżna. Il-ċentru ta' warajna ħajpersonifika wieħed mill-pillars biex commodities bħal-ilma actually funzjonaw, l-ilma huwa finite, riżorsa finite f'Malta. U l-ċentru ħajkun qed juri kif l-aħjar jiġi preservat u konservat din ir-riżorsa. Il-proġett issa daħal fażi avvanzata ħafna kif inbidlet is-sistema ta' traffiku tal-madwar u għaddej ix-xogħol fuq il-binja nnifisha. Il-proġett mixi tajjeb, qiegħed fil-fażi issa li nbena t-tieni solar tiegħu. It-target tagħna li jkun lest għal Marzu tas-sena d-dieħla u li jintuża wkoll għall-laqgħat tal-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Konrad Mizzi flimkien ma' Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch laqgħu din l-aħbar u qalu li dan huwa sinjal ċar ta' xogħol ta' kwalità għolja li eventwalment ser jibdel dak li kienet roundabout mitluqa f'żona ta' rikreazzjoni, arkeoloġija u edukazzjoni.